f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sara tat-tajba minn ftit ser jibda prime time tal-lejla. L-lejla ser nospita lill-attur Simon Kurmi. Lil Simon rajnieh fl-iktar serje televiżiva maħbuba f'Malta. Simon impossibbli jgħod kemm il-darba kien fuq il-park, però il-wirja ta' Amadeus snin ilu fit-Teatru Manuel jiftakara perfettament. Apparti milli iċ-ċensura kienet qaċtitilhom nofs l-iskript ftit ġranet qabel l-ewwel wirjiet, Simon fl-ewwel ġranet ta' Amadeus esperjenza ċertu affarijiet fit-Teatru Manuel li sallum il-ġurnata għadu mhux ċert hekk kienux affarijiet reali jew inkella sopranaturali. Nisimgħu id-dettalji kollha minn hawn ftit ieħor. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Your event made perfect with Camilleri Catering. Sara tat-tajba u nilqakom għal prime time qegħdih 15 il-ġurnata l-bot biss min jum il-miliet. Il-missiden tiegħi tal-lejla karozza ħamra ma jixtriex, jekk ikollu burdata ħażina ma jrid jara u ma jrid ikellem il-ħadd u jemmen li anki b'sempliċement kelma waħda tista' tagħmel il-ġid. Miegħi l-lejla l-attur Simon Kurmi. Is-sara tat-tajba, Simon. Kif aħna? Jiena tajjeb int? Tajjeb ħafna li qegħdin hawnx. Grazzi tal aċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek dil-kelba tiegħi Nelly li f'dal-ħin tal-ġurnata. Il-qajt nibglem mill-eraw. Ej, għax naf l-swing il-favorit tiegħek. Biex nidħlu mill-ewwel f'burdata tajba. Simon, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Tradizzjoni ta' prime time. Mela le. Isem u kunjom? Simon Kurmi. Simon Kurmi. Xmuna ħbieb. Xmun. Ka xmun, mela? Xmun. Data ta' twelid? 13 ta' Jannar 1968 tas-60s, jien kont tas-60s. 54 jew 55 ix-xahar id-dieħel? 55. 55. Fejn inti mwieled, Simon? Jiena wieled tal-pjetà bħal kulħadd. Però ovvjament jiena nista' ngħid li mill-belt. Belti. Residenti? Bħalissa residenti Birkirkara. Birkirkara. Professjoni? Professjoni, isni customer care, ħafna minn telespettaturi jiftakruni wkoll nitkellem fi programmi vis-a-vis il-kumpanija ħadem magħha l-Wayserv biex nqajmu awareness biex ngħidu hekk, niskart kif wieħed għandu naqqas minnu, eċċetera. Kemm għandna bżonn inkunu bil-għaqal bl-iskartana. Bħalissa qed nisimgħu ħafna ġifieri u anke bħalissa da żminijiet nista' ngħid l-iskart jiżdied, ġifieri nixtru iktar wrapping ikel, nibdew nsajru ħafna kliet li forsi ħafna drabi ikonna l-ħela, allura rridu qogħdu attenti biex kemm jista' jkun. Kif dejjem ngħidu nisseparaw kemm jista' jkun ma nikkonsmawx biex ma jkollniex. Nisseparaw l-iskart. Eżatt. Għax ħafna tisseparaw. Sajm, ġej minn familja ta' mużiċisti inti? Nannu t-sijiet. Saċ, nannu Frank Camilleri, il-bibi, babbini tiħ il-ġenna, nafżgur li qiegħed il-ġenna. Kien pjanista, t-sitti għaj, t-tfal tijaw id-doqqu wkoll, pero il-kuġini wkoll, pero jena sfortunatament provaw u l-lum jiddispjaċini. Imma bat-linja oħra naħseb. Il-nannu minn dejjem kien jgħid imma, minn meta kont tfal. Ej, viva. Kien li provajt tal-għani fuq il-pjanu, kien ġalni nagħmel xi ħaġa jgħid li xtempu ngħidlu b'nazzi. U dak ismin ma tax kollu paċenzja, għandu ġifiri. U tajdilhom dana komedjan, dana mhux ħajtgħallem qatt, ġifiri. Però kien żmien ieħor, però llum vera jiddispjaċini, ġifiri. Nixtieq u kultant nipprova ovvjament imma l-xejn. Sajm, jiena llum nixtieq nqabdek naqra nostalġija. Mela. Fil-fatt għandi filmat għalik li żgur għax ħajħodna lura fi żmien u mill-ewwel ħajqabdek in-nostalġija. Imma ara ħantik naqra ħjiel żgħir tal-li ma filmatu. Ħan nisimgħu din is-sigla u ħatara fimilna. Ovvjament. Naħseb xi ftit dawk li huma tampari u ħafna żgħar jiftakruha żgur aħna ħalehom m'għandniex.
Ek mullura ħafna fi żmien inti. Ħannurik dan il-filmat, tiftakru żgur. Ħanaraw flimkien. Kemm nixtieq li bħalissa nkun nista' narakom. Hekk. Għandi kużita kbira nkun naf x'intom tagħmlu. Mela. Tafu li fl-antik meta t-television kien fil-bidu tiegħu. In-nies kienu jaħsbu dak tat-television qed jarahom ġod jarahom. In-nana ta' ħabib tiegħi kienet titfili sakemm tmur tinżaw tbiddel. Insomma, jina television li ma ġobniex ta' dik il-ħaġa li jitkellemu biss u ma tistax tirrispondih li ma taġobniex. Nisħajkom tajdu li. Allura x'tista' tagħmel? U jien nisħaj nirwieġeb ara t-television li għandna fil-kamra. Dak mhux hekk. Sajm, kemm ilu dak? Dak iż-żmien ma kienx hawn video chats. Lanqas jiġifieri. Dak ilu jekk minn se żball xi 87, jiġifieri qed ngħidu 35 sena. 35 sena. Sajm, meta kontu qed taħdmu aħna jew maħniex, immaġinajtu li 35 sena wara in-nies ħajqgħu jiftakru u n-nies ħajqgħu jitkellmu fuq. Fimni, mhix xi ħaġa li timmaġina, fis-sens li għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa li kien qed jaraħ kulħadd. Literalment Malta kollha kienet taraħ sajm. Jiġifieri u anke nitkellem ma' Fava issa, għalina kont żgħir, kont għadni żgħir. Jiġifieri kulħadd kien jaraħ. Allura iva, ġifiri u l-lum manka permezz li qiegħed fuq il-mezzi soċjali ma la jessibu, ġifiri sfortunatament dak iż-żminijiet kull ma filmjajna minn nifhem għamil placing li ntilfu. Però dan għal xi raġuni kien hemm min jirrekordjah. Għax ovvjament kien maħbub dak li jkun qed jarah. Bil-video kazett, ġifiri dak l-interess li kien hemm li kienu anke jirrekordjaw il-programm. Ġifiri għalhekk għadna insibuhom sal-lum. U jibqa' sakemm pawnu ruħ kif qed nagħmlu llum, anke minn qatt ma sommi meħli minn marat, qed jiġi l-kużita jara x'inhu da. Esprit, level 1 at the point. Sajm, darba qrajt intervista tiegħek u inti kkummentajtek kara. Aktar ma tkun serja il-produzzjoni, aktar trid tistenna li jinqala xi ħaġa. Għax fil-fatt anke meta tkun kummedja l-ħaġa, iktar ma tkun qed tipprova turi ċertu serjetà, iktar tkun banali l-ħaġa u ġrat ħafna drabi illi ġilli nkunu qed nagħmlu xi ħaġa ġifieri li suppost hemm ċerta serjetà u jiġri x'jiġri ġifieri anke aċċident żgħir iktar diffiċli biex iżżomm. Minn banda l-oħra l-kummedja mhux faċli laqqas. Għaliex fis-serju inti b'xi mod tista' tilab u tiġbed in-nies miegħek, però fil-kummedja ovvjament jekk inti ħriġt hemmhekk u li in-nies qed jiddivertu jitqu u ma jiddivertu jitħaqħad hija problema kbira għall-attur, jiġifieri speċjalment. Sajm, darba kellek tixrob l-imbit on stage? Iva. Dan niftakar konna minna dak iż-żmien il-mostru ta' Selmun. Jew hija l-lokandiera kienet waħda minnhom għax l-istess bil-bista epoka eċetera. U fix-xena kien hemm illi iferraw li ta' tsambit u nixrobha f'daqqa. U jiena kont ngħidulhom isma' taħsdunix. Fis-sens illi jekk ħajkun hemm ta' tsambit għamlu li ta' tsambit missa niskerb daqshekk. Imma tkun hemmhekk on stage live ma tux dak ix-xogħol. Min kien jħossib il-props sab prodott li kellu l-istess kulur tal-imbit aħmar, però ma kienx jaf li dan il-prodott rid iħaltu bl-ilma. Roġġata. Immaġina għandek squash inti jew x'inhu, dan ar minnu għax ħelu manna. Ma nistax insemmi għax ovvjament inkunu qed nagħmlu reklam. Li niftakaru li kif robta f'daqqa di, il-sinni weħel ma saf taħalqi. Min jaf. Ma stax nitkellem xerqa kbira ġifieri ħassejtni ħammut on stage. Sajm, sa ftit ta' snin ilu meta kien ikolkom produzzjoni teatrali, l-iskript dejjem kien imur għand iċ-ċensura. Iva. Iċ-ċensura kellhom dritt jgħidulek anke ftit ta' ġranet qabel dil-parti ma tagħmilx. Iċ-ċensura kienu jiklassifikawh u jistgħu wkoll jiċċensuraw ċertu kliem. Ġifieri letteralment kumbat l-iskript u tara kliem maqtuħ u jew jissuġġerilek xi ħaġa xtajt minn floka, inkella jaqta' totalment. Meta kellkom Amadeus it-Teatru Manuel. Iva, Amadeus fortunatament
naħseb illi jew aħna domna biex nibatu ċensura, jew ċensura damet biex tibatu lura, però indunajna fi Production Week, ġifiri l-aħħar ġimgħa tal-produzzjoni, illi da mhux li niebis kiena maqtwajn manka pages. U inti wara li tkun studjajt u riħels jgħid. U għalik personali dak l-skript kien skript diffiċli. Viva, għaliex ħafna drabi mhux li tajt taqbad u tibdel għax tneħħi l-andament kollu ta' suġġett u l-atmosfera tkun qed toħroġ. Ġifieri kienet xi ħaġa li mhix jiena ma naqbilx maċ-ċensura ta' titqgħod attent ħafna drabi. Però kienet xi ħaġa li vera dak iż-żmien kien l-istess perjodu kont għadni tal-istess età illi kont għamil taħna ħdew maħniġ, ġifiri din ila 35 years ago. Pero b'xi mod dawwart dak illi kelli ngħidlu li huma ċensuraw u naħseb fl-opinjoni tiegħi ġibt aktar gravi. Għaliex min għamil il-translation għad attent illi għodda xejn iktar dak, jiena ovvjament mbagħad blijatjien kien iktar gravi mill-li kien hemm miktub. Għall-ewwel wirja kont ma tiflaħx ħafna. Viva, fil-fatt, dinna kulħadd jafa, aħna ma jkollniex understudy. Ġifieri għandek performance, tkun ilek hemmhekk 7 ġimgħat ta' rehearsal, iċ-chances huma li bħal kulħadd tista' timrat. U kien da żmienek Novembru niftakar taqlib tal-arja, u qabel bdejt il-performance kelli ħafna tibdil ta' ħwejjeġ u parrokki, draft ta' dej, ġifiri, sħanat ta' dwal, umrat, ġifiri, l-għada ta' meta kelli l-performance fil-axija, bid-Deni. U Deni ikraħ kien, ġifiri Deni li tħossok surdut, ma titkellimx. Bla saħħa. Immaġina, bla saħħa b'xi mod iġġib, imma li ma titkellimx, jew laqet tisma' kont gravi. U niftakar għad tisma' għatjena jek se noqgħod fis-sodda jew norqod wara f'sinar fil-għaxija mis-senqum. U jiena dak iż-żmien kont noqgħod il-belt ovvjament u mort it-teatru kmieni. Ġifri f'ċi 3:30 għamilt mezz li nkun teatru ħadd daqsxejn għasel miegħi bil-misħun u hekk u l-arinċ u ma nafx ħadd miegħi u pinnoli għad tissa noqgħod hemmhekk relax, però basta qiegħed hemm għax hekk nagħmel għad-dar din ħanibqa' d-dar. U niftakar, ma kien hemm ħadd it-teatru, jiena kif qed ngħidlek kont qiegħed nipprova nistrieħ. U dak iż-żmien id-dressing rooms kellhom qishom speaker. Forma minn forsi ftakarhom qed jinduna xi qed ngħid. Forma ta' kif kien ir-rediffusion. Isu kaxxa. Isu kaxxa. Li inti kont tisma' dak kollu li qed jiġri fuq il-park biex hekk inti waqt performance. Kellek xi quick change, jew mort istrieħ, jew mort biddel, taf x'inhu għaddej. U nisma' xi kliem minn fuq dan il- U fit-teatru spost ma kien hemm ħadd. Fit-teatru sa meta dħalt ma kien hemm ħadd. Ovvjament, smajtu darba, smajtu tnej, smajtu tlieta, għad ħan inżer ħan arakaw xi ħadd biex nafżaħ li nqiegħataw. Inżilt isfel, għaddejt minn fuq il-park, nofsu fidlam, u fejn ikun hemm dal-mikrofon illi inti tisma' minnu, ovvjament ma kien hemm ħadd u dak immitfi. U ma kien hemm ħadd. Ma kien hemm ħadd. Kif ħanerġa' lura, dak iż-żmien għax illum inbidel daqsxejn, id-dressing rooms inbidru. Kellek tara ċjati għal isfel, ġifieri għandek immaġinat tarax, dek tara ċjati għal isfel għall-orkestra pit u l-kmamar ġol kantina li hemm taħt it-teatru. U tara ċal fuq għal ġol dressing rooms. Kif nidħol f'din il-komun biex ngħidlu hekk tat-taraġġ, inħoss qed nisma' x'ħadd jitkellem hemm isfel. Insaqsi jekk hemm xi ħadd, f'daqqa waħda nħoss riħ biex nispjega kif inhu. Bħal dak meta dak li jkun f'underground Londra u tħoss dak ir-riħ Ġifieri riħ qawwi. Minn hemm isfel, ma setax kien hemm riħ minn hemm isfel. Misfel m'hemm kien miftuħ. Li dan qed nimmaġina telha mill-indana tat-taraġġ u l-bibien ta' dressing rooms kollha, ġifieri dak kien hemm solar. U solar, fuq solar tisfel kien hemm bridge u fuq hemm kmamar bid-dressing room. Jinstabtu kollha. Waħda waħda. Waħda waħda. Ifimni di qed ngħidha domt biex ħadd f'ħajti għax ma rrid nimpressjona l-ħadd il-teatru Manuel hemm xi ħaġa. Ġifieri
jiena sa xarej ilu kelli performance. Dik li kont sensaqsik, wara dakinhar, ara kemm il-darba rġajt ħdimt imbagħad. Ma laqat smajt xej u qatt ma rajt xej, però li hu pożittiv minna di illi kien hemm x'kien hemm kienet xi ħaġa tajba il għaliex dakinhar jien dak id-deni kollu bla vuċi nagħmel performance qisu qatt ma kelli xejn. Enerġija, l-vuċi kienet hemmhekk, jiġifieri għamilt iċ-changes kollha, l-linji kollha. Ħlief, ovvjament, kif għalqet il-portiera ġejt waħid. Għax ovvjament. Ġifieri jekk kien hemm xi ħaġa tatek charge tajba. L-spirtu kien tajjeb ħafna. Però still ngħidha din jista' jkun ukoll għax kelli d-deni. Immaġinajt kollox, u ma ġara xejn minn dawn. Però Denni ġieli kellina Simon ma daw l-affarijiet qatt ma ħassejt ma qatt ma ġraw li. Simon ringrazzjak ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla vera. Ringrazzja lilek u nitkellem miegħek. Grazzi ħafna. Nawguralek il-festet tajba lilek u l-familja kollha. U jiena ovvjament lilek il-kru kollu li qed hawnhekk u anke wkoll telespettaturi ovvjament nixtieqlhom il-festat tajba mill-itħieni u li Alla jkollna sena aħjar minn dis-sena. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Fil-fatt grazzi għal Matalan ħanibdew nimlowlek il-Christmas stocking għalik għandna stocking filler grazzi għal Matalan. Ovvjament tista' żomm ma' tradizzjoni u tistenna sa jum il-milied biex tarax fiha jew inkella tista' tara illum. Grazzi għal kun għalik għandna numru ta' salad dressings biex tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek kif ukoll grazzi għal nemnem għalik għandna xema aromatika li kull darba li tixela ħad tiftakar fina għax ħatimla kull imkien raħat fuq. Kif ukoll grazzi għal jogurti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tgħid differenti biex meta tiġi biex talaq il-ġurnata tirrilassa ftit f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn itjeb minn naqra teħux vera. Grazzi ħafna. Grazzi u nirringrazzjak mill-ġdid. U l-lejl it-tajjeb. U nselli għal din is-sabiħa jew sabiħ da. Sabiħa. Grazzi Simon. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tipprovhom. If you're after tender, crispy chicken or velvety mashed potatoes, fluffy pancakes or airy soft cakes, Schardinger buttermilk is what you need. With a low-fat content, Schardinger buttermilk will enhance the flavor and improve the texture of your food. Schardinger buttermilk. There's more to love at Matalan. Event made perfect with Camilleri Catering. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżer issi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Għalkemm ngħix ħajja maġda qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopa pommima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredienti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopa friski pommima. Soup so good, everybody wants some. St Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta, equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St Thomas Hospital.
Inaqat magħna għal Christmas in the Park ġewwa l-Park tas-Salina bejn it-8 u 18 ta' Diċembru. Villaġġ tal-miliet b'differenza, b'tema ambjentali, passaġġ imdawwal, craft sostenibbli, logħba tfal u ikel tal-miliet kif ukoll divertiment tal-familja kollha. Titilfux din l-opportunità biex tiltaqgħu wkoll ma' Santa Claus. It-tħul huwa b'xejn. Attività ambjentali oħra mtella mill-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless drill 20 volts bl-impact function, complete basket, żewġ batteries, charger u 50 biċċa aċċessorji. Għal prezz ta' €222. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time għawek baqaddej il-battibek dwar dak li rakkuntanna Simon hekk kienu xaffarijiet sopranaturali jon kella esperjenza ġdak li esperjenza minħabba li kellu d-denib għajna nirrakkuntaw interessanti it-teoriji li ħarġu kieku għanna sal-lejla għawek nirrakkuntaħħomkom kollha. Sfortunatament il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna spiċċanna, però qabel inħallikom infakkarkom li aħna flimkien ma' Kamilleri tal-Ħelu nixtiequ nisimgħu minnu l-kollega favorit tagħkom. Ibatunna ritratt flimkien mal-kollega favorit tagħkom u jekk intom tixtiequ tinnominawhom għal din il-kompetizzjoni, il-kollega tagħkom jistgħu jerbħu hamper grazzi għal Kamilleri tal-Ħelu għal żmien il-miliet u l-hamper ħajġi adattat skont il-gosti tal-kollega tagħkom. Jista' jagħżel hamper tal-Ħelu jew kella jista' jagħżel hamper gourmet li jkun ibbażat fuq l-ikel. Qed nistennaw l-applikazzjonijiet tagħkom permezz ta' Facebook jew kella Instagram owenbonnici.tv. Jien nawguralkom il-kumplament tas-serata tajba, ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovdu l-ħwejjeġ, nixtieqilkom il-lejl tajjeb u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Mima, nutrienti u konvenienti. Your event made perfect with Camilleri Catering. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.